Imma eżempju l-Union Print kont inġibilhom ħafna xogħol dawk. Illum ma nġibilhomx għax daw tipo ġilit minn magħhom jiena u għal ħafna raġunijiet ovvji. Fosthom? Li saru arma tal-mafja prattikament minn flok arma biex jiddefendu l-interessi tal-ħaddiema. Ġifieri fil-kriżi tal-2019 kienet evidenti x'pożizzjoni wieħed irid jieħu. Jew ħadd jieħu pożizzjoni kontra l-mafja li qiegħda integrali fil-gvern. Jew inkella ħadd jieħu pożizzjoni favorija. Issa daw deċidew il-Union Press li jieħdu pożizzjoni favur il-mafja f'2019 meta nqalet il-kriżi u baqgħet konsistenti dil-pożizzjoni. Issa huma jagħmluha għaliex daw ġenwinament din jemnu li qed jiddefendu l-partit u tajjeb tagħmel hekk. Imma ħażin qed jagħmlu, speċi ma interessani speċi raġuni xorta ħażin jibqa'. U mhux tal-li hekk, tal-li daw kienu daqshekk ġifieri b'satas illi bdew jiktbu l-artikli kontra speċifikament u individwalment jimmalafamaw nies speċifiċi u individwi li bdew morru l-protesti dak iż-żmien, wieħed minnhom inserta wieħed mill-impjegati tiegħi il-Kunsill u ovvjament ħatta personali wkoll. Tipo min iż-żoppint bir-rispett kollu, speċi. Speċi da għandu dritt jipprotesta jagħmel li jrid, inti min taħseb li jint ħatoqgħod tindaħal fl-affarijiet jagħmlu n-nies. U kienu qed jimmalfamaw miġifieri kienu qed jiktbu artikli. Malfamaw, jġibu ritratti tagħhom ġifieri u hekk. Għaliex jiena naf kif jirraġunaw, naf kif jaħdmu. Huma jaħdmu billi peress illi huma klijenti tal-gvern ma jitkellmux kontra l-gvern u kontra l-partit, il-General Workers Union. Allura il-Segretarju Ġenerali ma jindaħalx jiġri fil-press. U l-press hija mmexxija minn upper chicks li pratikament jikkopjaw il-press releases tal-One u tan-nies mill-OPM. U dan għandu wesiet sussidjata mill-gvern li prattikament qed tintuża l-affarijiet illeċti. Kif tiġi sussidjata mill-gvern, però? Għaliex hemm ovvjament ħafna riklami li l-press tiddependi minnhom il-gvern. Il-press ovvjament Maltija llum wara speċjalment wara l-Covid ngħidu l-verità tiddependi mir-riklami tal-gvern. Ma l-press kollha u jidhirli li hemm xi mod li dawn jitqasmu. Imma hemm differenza meta inti qiegħed f'dik is-sitwazzjoni u qiegħed tirċievi r-riklami mill-gvern u qiegħed tirċievi sussidju mill-gvern u qiegħed tuża l-press tiegħek b'mod illeċtu. Issa jiena mhux qed ngħidlek illi għax daw l-injoranti ħajqogħdu jgħidu għax free speech bla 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 bla. Hija right baħna nkollok, speċi naf li free speech, speċi tista' tgħid li trid. Speċi biex qed ngħidlek ma tistax tgħidhom dawn l-affarijiet. Imma hemm kuntest illi tista' tifhem għala qed jgħid dik il-ħaġa, tista' tifhem minn fejn ġejja, tista' tifhem l-intenzjoni tagħha u l-intenzjoni tagħha hija ħażina. Ġifieri jekk inti responsabbli tagħha dil ħaġa u ma tagħmel xejn, ġifieri inti tortijak ukoll. L-Union Press l-imgazzetti għandha. Għandha torċa l-orizzont, ġifieri. Fil-microphone room. Għandha torċa l-orizzont. Le, jiena sma'. All right, sorry. Just for future reference. All right. Mela. All right, so hemmhekk ħadna isa digression żgħira, però nixtieq biex nibqgħu bil-mod il-mod. Le, imma ħanajlek għala jinnofendih ukoll il-dal-bniedem sewwa. Għax jiena hemmhekk kont klient tajjeb. Jiena hemmhekk kont nissapportihom ħafna, għalkemm jiena kont intihom ix-xogħol kienu jħallsuni wkoll ġifieri maħalli dik storja oħra. Meħe, ġifieri jiena kont intihom ix-xogħol, kont inbikkilhom ix-xogħol li kien relativament xejn dej dak li kont inħallas għalhekk qed ngħid storja oħra speċi għax ix-xogħol li ġibtilhom kien ħafna ikbar minn dak li ħallsuni għalih. Flim il-wall kont iġibilhom ix-xogħol. Le, għall-printer ġifieri qed ngħid fimt, mhux għal mhux għall-reklami. Le, mhux għall-reklami, reklami qatt ma mill dawk sales fuq reklami qatt ma kont. Ma printer eħex kelli ħafna ħbieb, konna nipprintjaw ħafna affarijiet u konna namlu ħafna affarijiet dak iż-żmien u kien ikollna xogħol għal printers u konna nqasmuh u kienu jmorru tajjeb bina u ġifieri konna klijenti tajbin. Għalfejn inti rrabjat? Le rrabjat jiena x'jiena kont dedikat ħafna u kelli l-idea romantika li dak iż-żmien il-press kienet xi ħaġa progressiva. U kienet xi ħaġa vera progressiva li x'imbagħad mit-Torċa konna nippubblikaw gazzetta vera progressiva mit-Torċa. Ġifieri t-Torċa vera kienet gazzetta progressiva li by the way, it-Torċa dak iż-żmien meta konna nikbu aħna fiha kienet it-tieni l-iktar gazzetta popolari f'Malta. L-era? Qabel tela Joseph Muscat fil-gvern,
Ġifieri taħt in-nazzjonalist, ġifieri aħna konna nbijaw iktar mill-Malta Today. Skużani, Xavier, ma dik il-verità. Ġifieri, all right, żguru, ba speċjalment meta mintof, probably biħejn iktar mit-Times meta mintof. Sewa, u meta tajt aħna konna nikbu minnu. U jien ngħid aħna jien ma kontx naħdem hemm, ma jiena kont naħdem freelance, kont inbiħħilhom ix-xogħol tiegħi. Minnu ma daw l-aħna li kontu tikdbu. In-nies li konna nikbu għat-torċa, u kien hemm Alex Farrugia dak iż-żmien. Alex Bil-Kej? Alex Bil-Kej, eżatt. Soċjalist, Alex. U konna nagħmlu gazzetta soċjalista ħafna, graffiti kienu jiġu featured ħafna dak iż-żmien, eżempju. Kienu kemm ħafna artikli soċjalisti. Kienet gazzetta tajba dak iż-żmien. U kien żmien sabiħ ukoll, insomma. Illum irrabjata x'illum tipo bidlu kollox u daw, ġifieri daw ġabu minn dil-ħaġa li by the way, fi żmienna kienet profitable il-gazzetta. Bad tipo fottewa huma. Illum kollox fallut. Ġifieri negaw ukoll li kien hemm l-impatt tal-internet li. Vera, imma tajjeb infakkarhom dan nies illi meta ħadmu b'nies moħħhom miftuħ u b'mod kritiku jafu x'inhu ma jagħmlu, minflok ħadmu bil-bażużli kienu jmorru aħjar. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l-daw kollha li diġà qegħdin fuq il-Patreon tagħna mingħajrkom da xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu b'xi mod valuri u wasiewi f'ħajjitkom, inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/Jon Mallia, tagħtu l-kontribut tagħkom min-naħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin gas mat-tagħna.